Il-każ kien żvolġa fid-dar tal-akkużat għal ħabta ta' sija u nofs ta' filgħodu wara li mart l-akkużat kellha relazzjoni mal-vittma fl-istess dar. Mill-akkuża joħroġ li l-akkużat Stephen Caruana kien sema xi passi fuq il-bejt qam qabad center ikkargahu tela fis-sular ta' fuq fejn sparaw qatel lil Neville Baldacchino. L-akkużat kien mixli li qatel il-Baldacchino b'4 tiri ta' center fid-dar tiegħu li tinsab fit-triq Drama ħal-Qormi fit-19 ta' Diċembru 2008. Is-sentenza jingħatat ftit wara nofs il-lejl mill-imħallef Consuelo Sherry Herrera li ppresedit il-ġuri li beda jinstema' l-ġimgħa l-oħra. Il-ġurati ħarġu bil-verdett fl-10 nofs ta' filgħaxija, 9 sigħat wara li ntbagħtu jiddeliberaw. Huma sabu lil Stephen Caruana ħati b'8 voti favur u 1 kontra għat 3 kapi ta' akkuża. L-omiċidju volontarju ta' Neville Baldacchino li wettaq delitt kontra persuna blużu ta' arma tan-nar u li spara arma tan-nar fl-abitat. Għall-ewwel kap ta' akkuża dak taqtil volontarju għalkemm sabitu ħati l-ġurija qalet li r-reat kien skużabbli għax aġixxa b'dak il-mod biex jiddefendi lilu nnifsu minħabba li nħasat jew inħakem minn biża'. Minħabba fekk fis-sentenza ma jingħata l-ebda pjena l-akkuża tal-qtil volontarju. L-imħallef Sherry Herrera fis-sentenza qalet li wara li kkunsidrat li d-delitt seħħ 18-il sena ilu u rat il-verdett tal-ġurati ikkundannat lil Stephen Caruana sentejn ħabs sospiżi għal 4 snin u multa ta' 3,000 euro għall-aħħar żewġ akkużi li wettaq delitt kontra persuna blużu ta' arma tan-nar u li spara arma fl-abitat. L-imħallef ordnat ukoll li l-liċenzji li l-akkużat għandu relatati ma' armi tan-nar jiġu sospiżi għal 5 snin u ordnatu jħallas 10,600 euro spejjeż tal-qorti. F'dan il-ġuri l-prosekuzzjoni tmexxiet mill-avukati Francesco Refalo u Shelby Aquilina mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali. Fit-tmiem is-seduta Caruana ħareġ mill-binja tal-qorti flimkien ma' xi qraba u mal-avukati tiegħu Giannella De Marco u Charles Merċieqa.